من تفيتشي دي بوستو للكارمينو مفسود بونيتشي ويبدا ديسكوسيون يتما غويدو دي ماركو ورا الكوينتي ومن تو كنا في البرلمان فاتشاتا شولشي بات دي كارتا اللي غويدو ينسي كل التاري اللي دارتي هاي اللي لس بشتيجي وندقك مياو ينفتكر عطل كالي دواردو فاني كداني هدية عطل دوارد عراش شفيت من عندهم għatlu jini dirli li għandi mur. Għalli għak jidirli għak jek mur. U mort għal dillaqa. U minn dikinar jina u minn tof. Wasalna l-konklużjoni li għahjan bdown jintaqaw ftit flimkien. Il-komitat tal-kamra li kħet jiddiskuti kompli jintaqa kem jidu kem jġoma. Niprofaw naslu mem. Wasa dan it-tant on parallel lines niprofaw naslu għal soluzzjoni. Fiex waslu dawn id-diskussjoni jiet insiru nafu dal-waqt. Dal-waqt insiru nafu wkoll x'għamel Don Mintoff meta nepu tieħ Wenzu tkeċċa mill-Partit Laburista. Iżda qabel nifqu, l-istess Wenzu Mintoff jiftakar x'kien iħobb jiekol il-Perit Mintoff malli hu filgħodu. Kien konx ukoll ta' x'ikol ħafna ta' saħħtu għadu sal-lum hekk. U allura dal ħafna skutelli waħda minnhom bil-grapefruit, oħra bil-prun. La hops, la xej minn dakollu, l-iktar frott, uġġi li insomma ikun frott mill-ġnien tiegħu. Il-biografija ta' Don Mintoff tkompli dal-waqt. Wara l-elezzjoni tal-1987, Wenzu Mintoff u Toni Abela jiksru għamimma l-Partit Laburista. U jitkeċċew. L-sfortuna kienet li mhux li telef il-Partit Laburista jien nemmen li kien ħaqqu jitlef fis-87. Li telef bi ftit. Ara kien hemm din l-illużjoni li minkejja kollu li ġara li kien diskutibbli li ma taqbilx miegħu li urta l-ċerti nies jew l-ħafna nies. Xorta waħda rebaħ bi ftit. Allura kien hemm dawk li kienu in the way li kienu qed jingombraw it-triq sens li biex il-Partit Laburista jerġa' jisib riġleħ u passeħ. Daw b'dew jgħidu sma, minn kera kollu li tajdu li sar taħtna, xorta waħda tlifna biftit. U bħalma tlifna biftit, stajna rbaħna biftit. Allora ġara li it-telfa isa ma kienx ħas servi ta' xofa biżżejjed biex jinbidel dak li kellu bżonn jinbidel. U li ġara u li għamilna aħna kien li skossi minn ġewwa ma kienx qed ikollhom l-effett mixtieq. U allura kien hemm bżonn ta' anki skossi minn barra, anki jekk aħna nagħmlu dan kien se jfisser li aħna konna se nispiċċaw minn Benġlin u mhux ftit. L-ewwel wieħed li ħareġ kontra Wenzu kien propju tiegħu, il-Perit Mintoff. Kien konxu tal-fatt li jiena niġi minnu u jiġi minni. Allura kien hemm anki suspetti jew seta ħaseb li kien hemm suspetti li jien dak li kont qed nagħmel seta kellu l-appoġġ tiegħu. U biex jagħmilha żgur anke fajnejn in-nies li dan assolutament ma kienx minnu, kien fost tal-ewwel li ħareġ pubblikament ġifieri anke f'meetings pubbliċi, dak iż-żmien kien ma kienx għadu mexxej tal-partit, kien hemm Carmen Mussu Bannici, però kien iż-żmien fejn hu kien qed jagħmel corner meetings li kienu jkunu mass meetings. Fejn dar ħareġ bil-fatwa u bil-kundanna kontra dak li għamil Tien u kontra dak li għamil Toni Abela. Affetta ta' kollu insomma kien wieħed mill-prime movers biex aħna nitkeċċew mill-Partit Laburista. Dena goes to show fejn tidħol il-politika u l-ewwel qabel kollox huwa annimal politiku u ma jara xejn aktar. Iżda kien hu illi minn wara l-kwinti ħadem biex isiru t-tibdiliet meħtieġa fil-Kostituzzjoni li waslu għal-bidla fil-gvern fl-1987 u għat-tmim tal-era tiegħu, l-era minn Tofjana. Malta kienet tinfaqa f'kriżi kbira. Il-famuż Kumitat Speċjali tal-Kamra wasal għal-konklużjoni ta' x'kienet wara 5 snin ta' dbatijiet kbar ta' tifrik nazzjonali kienet illi fejn nagħmlu l-elezzjoni. Jekk jaġa jkollna l-istess riżultat, vuol diri riżultat pervers, allura mbagħad naraw
kif n-emendaw għal-Kostituzzjoni, voli namlu 5 snin oħra. Niddiskutu kif da riżultat pervers minn oħra. U veru li kien hemm kumitat tal-Parlament imħallat u dal-kumitat ma kienx wasal f'arranġament tal-bdil tal-Kostituzzjoni u qal il-bdil fil-Kostituzzjoni jsir jekk ikun hemm repetizzjoni ta' dak li ġara fil-1981 li din ma kienx soluzzjoni sodisfaċenti għall-periet Mintoff. Jiena u Mintoff provajna nsibu ma x'inhu mal-erja se ma naqblux. Kif nistgħu niftehmu fuqhom? Kien hemm żewġ ħwejjeġ il-Partit Nazzjonalista kien saba bitqilha ħafna biex jaċċettuhom. Waħda tan-neutralità u non-allenament u t-tieni tal-foreign interference. Għalli Malta tkun neutrali. Jiġifieri ma tidħolx fi gwerra. U niftakar kont il-qortin u nirċevi telefonata. Għallu li l-Partit Nazzjonalista jridek, il-Partit Nazzjonalista jridek. U mort irrispondejtu għalli kien hemm dom, il-Partit Nazzjonalista fuq telefon għalli Guido, lejla hemm bżonn naqtaw għalli. Għalli jiena lejla jmissek titkellem int fuq il-budget speech. Għalli rrid ħaġa minn għandek, inti rrinunzja biex titkellem, jien se nitkellem jien. Jien se nsawwatkom kemm niflaħ. Man bat sen uħorġu bil-proposta ta' natni. Proposta kienet illi Malta tkun neutrali u non-allinjata u ma jkollix bazi militari barranija pajizna u il-prinċipju lieħor illi min għandu l-maġġoranza assoluta tal-voti għandu jkollu l-maġġoranza assoluta tas-siġġieli. Guido De Marco jaċċetta li fil-Parlament Mintoff jitkellem minn floku. Mintoff għamel diskors tajjeb ħafna. A parte fej għajjarna fil-ferma tijaj għanferli, ma insomma li kienet saċt istena minn għandu li bajati xie komplimenti l-inna, e xolti għaw kienu kol dak. U meta rom li ċaċpulu, allora ħareġ bil-proposta. U beda jisfida l-edi biex jaċċetta. Edi jaċċetta, u bekk jiena u Mintoff wassalna l-pajis li kollu l-emenda kostituzzjonali fil-bidu ta' 87, riżultat ta' dan kien komplejna għadejna fin kwit kbir, imma xorta waħda nqassaru l-elezzjonijiet, u l-elezzjonijiet ta' darb'oħra l-maġġoranza assoluta tal-voti lill-Partit Nazzjonalista biż li d-darba aħna gvernajna. Is-seklu 20 jibqa' mfakkar għall-gwerer, il-kolonjaliżmu, u r-rewishti, kien is-seklu tal-indipendenza, tal-repubblika u tal-Helsin. Kien is-seklu tal-emanċipazzjoni, is-seklu li bissewwa u bidnewwa bidell il-Malta. Ħafna mill-paġni sbieħu koroħ ta' dan is-seklu għandhom it-timbru ta' dak li għamel u li m'għamilx il-Partit minn Mintoff. Biex tinkiteb il-ħajja ta' Mintoff, u jrid iktibha. Ħadd l-istorja tal-pajjiż ta' Malta ma kien għadd bniedem li għamel ħwejjeġ li għamel Mintoff. His own worst enemy. La radu tiegħu innifsu. Għax Mintoff għamel ħafna affarijiet li naħseb kellna bżonnu f'dal pajjiż, però b'xi mod jew ieħor ħafna drabi rnexxielu jagħmilhom b'mod li jdawwar u jqanqal ħafna forzi kontra tiegħu. Naħseb jiena f'ħafna instanti, ħafna drabi għalxejn. Jiena darba qalu li isma' Mintoff oqgħod attent għax Mintoff bħax-xemx sabiħ taraħ mill-bogħod, tersaqx li għax iħarek. Daw kollu ma Mintoff huwa leġenda dan. Kien hemm il-kontinwazzjoni għax dan ma tistax tgħid bedaw u dak li beda spiċċa miegħu. Kien hemm il-kontinwazzjoni. Imma nistgħu ngħidu li kien bis-saħħa tiegħu illum il-ġurnata aħna pajjiżna wasal fejn wasal għax kien hu il-bidu ta' kollox. Il-medem kbir jagħmel achievements kbar, jagħmel żbalji kbar. Imma jagħmel ukoll affarijiet imprevedibbli li ħadd ieħor ma jimmaġinahomx għax mhux kapaċi jagħmelhom. Mintoff jagħmelhom.